Illum imisna ngħaddu għal rukn oħra marbuta mal-isports. Din id-darba l-snooker. Din il-logħba tmur lura għas-seklu 19 u taf il-bidu tagħha lis-soldati Ingliżi ġewwa l-Indja. Minħabba l-oriġni partikolari tal-snooker, ftit jafu li għandna qatt sabiħ ta' kliem u espressjonijiet Maltin marbuta miegħu. Tħajjart niġbor l-espressjonijiet tal-snooker wara li fl-2014 iffinalizzajt ġabra marbuta mal-futbol. Min hemmhekk kien hemm xi ħbib tiegħi nies tal-familja li ħajruni niġbor issa espressjonijiet marbuta ma' sport ieħor u tħajjart barra minn hekk kont midħla wkoll tal-isport dilettant tiegħu u għalhekk sibt aktar faċli li niġbor dawn l-espressjonijiet. Din il-ġabra mhijiex finali. S'issa ġbart madwar 300 espressjoni u jonqosni iktar li nikkategorizza dawn l-espressjonijiet. Li għandi f'moħħi huwa li ma nagħmilx lista alfabetika tal-espressjonijiet marbuta mal-snooker, imma naqbad kategoriji u l-espressjonijiet nitfaħħom taħtom. Biex nagħti eżempju, pereżempju nistgħu ngħidu li ġbart espressjonijiet marbuta mal-kolb. Ngħidu aħna kolb difensiv jew kolb offensiv, li huwa dak il-kolb illi persuna jagħżel li jattakka jew jiddefendi, flok jagħżel li jagħmel xi ħaġa partikolari oħra. Jew ngħidu aħna kolb fuq jew kolb taħt. Huwa dak il-moviment tal-plejer li jagħżel li jolqot il-bajda fuq, jew inkella jagħżel li jolqot il-bajda taħt. Tolqotha fuq il-bajda biex tkompli mixja, waqt li tolqotha taħt biex inti twaqqaf ħesrem jew inkella tiġbidha lura. Espressjonijiet oħra marbuta ma' kategoriji oħra huma l-espressjonijiet marbuta mal-maskla. Ngħidu aħna taħ maskla, jew inkella lapa l-maskla. Però tajjeb li nippruvaw nispjegaw x'ifisser maskla, għaliex din ma tfissirx dik li tintlibes fil-wiċċ. Imma fl-snooker maskla hija meta plejer avversarju ma jkunx jista' jara l-boċċa li jrid jolqot. U hemmhekk ngħidu pereżempju qiegħed maskla jew taħ maskla. Espressjoni minn kategoriji differenti li nistgħu nsemmu huma espressjonijiet marbuta mal-ħomor jew inkella mal-ftuħ. Ngħidu aħna baqa' l-ħomor jew inkella fetaħ il-ħomor. Illi tintuża meta pereżempju ikun hemm il-plejer illi jagħżel illi ma jiġix għal ħamra partikolari, imma ikisser il-ħomor li hemm biex ikollu aktar alternattivi biex jiġi għal xi waħda partikolari, għal xi ħamra partikolari. Eżempji differenti li nistgħu nsemmu wkoll marbuta mal-snooker huma dawk l-espressjoni li ġejjin mill-Ingliż, bħal pereżempju cushion, frame, jew ngħidu aħna century u half century, kollha huma espressjonijiet tekniċi illi il-Malti ma ħaxx il-bżonn li għandu jagħmel tiegħu. Forsi għal cushion nistgħu nsemmu l-kelma mantunella, imma meta bdejt nirriċerka bdejt nirrealizza li ħafna plejers tal-snooker ivarjaw daqqa jgħidu cushion u daqqa anke saħansitra fis-sentenza ta' wara jużaw il-kelma mantunella. Espressjonijiet oħra li nistgħu nsemmu huma dawk l-espressjonijiet marbuta ma' xi idjoma jew inkella ma' xi metafora fl-snooker. Ngħidu aħna qatel il-bajda. Xi tfisser qatel il-bajda? Qatel il-bajda hija meta l-plejer jagħżel li iwaqqafha kompletament. Jew inkella imewwita l-bajda ra espressjoni oħra tfisser bħala. Jew imbagħad insibu espressjonijiet bħal pereżempju ħeba il-bajda. Ħeba l-bajda ma tfissirx li qabada u tefaħħa x'imkien ieħor, imma tfisser li l-plejer ma setax jara il-boċċa illi se jilgħab fuqha. U għal daqstant ngħidlu ħbijieru wara ħeba il-bajda. Espressjoni idiomatika oħra ħelwa hija araxa. Araxa l-istess, hawnhekk m'għandix taqsam mal-fatt li tarax persuna biex iddaħħu, imma araxa fl-snooker tfisser laqat il-boċċa bil-fin. Bil-fin imma ħafna, bil-kemm issa. U ħafna drabi tintuża biex il-plejer ikun jista' jolqotha imma jagħmilha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.